Anġlu Farrugia se jkun qed iżomm il-kariga ta' Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti għal-leġislatura li jmiss. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela l-ħamis filgħodu waqt li kienet jiġi mistoqsi mill-ġurnalisti fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta wara l-ġurament tal-ħatra taż-żewġ segretarji parlamentari ġodda. Anġlu Farrugia assuma l-irwol ta' Speaker fl-2013 u kien ikkonfermat fil-leġislatura li bdiet fl-2017. Huwa kien xprun sabiex tiżdied l-awtonomija tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u ċaqlaq il-bini tal-Parlament mill-Palazz għad-daħla tal-Belt. B'reazzjoni għal dan One News ħall-ewwel reazzjoni tal-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia li issa se jkun qed iservi f'din il-kariga għal tielet leġislatura. Ovvjament lesli inkompli l-ħidma, inkompli x-xogħol, inkomplu aktar riformi li diġà saru fosthom l-awtonomija u ħafna riformi oħra fil-Parlament biex dejjem il-Parlament ikun igawdi mhux biss bħala l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż imma wkoll l-aktar effiċjenza u trasparenza kif fil-fatt laħaq dak il-livell anka fost il-pajjiżi tal-Ewropa. Intant kif kienet iwieġeb aktar mistoqsijiet mill-ġurnalisti l-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-ħidma parlamentari li ser tkun qed tiskatta issa li l-grupp parlamentari u l-kabinett tal-Gvern huma finalizzati, fost oħrajn hemm dik dwar l-IVF. Trabatna wkoll illi nimplementaw ir-riformi fl-ewwel mitjum tal-leġislatura u għalhekk qed naħdmu qatt ħanna l-ewwel abbozz fil-fatt li huwa lest u se tkun naturalment waħda mill-ewwel liġijiet li jitresqu fil-Parlament. U hemm ħidma mbagħad li toħroġ naturalment mill-prijoritajiet li joħorġu mill-manifest elettorali nsemmi l-AUM illi se jkun wieħed mill-kuntratti li jitresqu għall-approvazzjoni parlamentari biex ikun hemm iċċaqliqa ta' dak li kellu jkun żvilupp ġewwa Bormlaw. Il-Prim Ministru semma wkoll l-abbozz dwar il-liġi tal-femiċidju li wkoll irid jiġi approvat. Dr. Abela tkellem ukoll dwar is-sosten tal-Gvern e kif komplew l-iżviluppi u l-isfidi kawża tal-gwerra fl-Ukrajna fosthom fl-inflazzjoni u l-prezzijiet tal-enerġija u l-materja prima. Se nibqgħu nagħmlu dak kollu li nistgħu wkoll biex nipproteġu kemm jista' jkun lil poplu tagħna partikolarment miż-żieda tal-inflazzjoni ma l-isfidi qegħdin hemmhekk insemmi l-isfidi loġistiċi, insemmi iż-żieda mbagħad f'prezzijiet oħrajn insemmi l-prezz tal-ħadid illi internazzjonalment għandek mhux biss il-provvista illi ġiet impattata mal-prezz illi letteralment sploda l fuq imma hemmhekk fejn bħala gvern se nibqgħu naġġustaw kontinwament biex nibqgħu viċin in-nies u nipproteġuhom fl-istess waqt.